Ħadd it-tajjeb. Illum 12 ta' Ġunju, solennità ta' Trinità Qaddisa, 3 persuni f'Alla wieħed. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nilqakom għal din il-qudiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi mill-Kappella tal-Madonna tal-Abbandonati fil-Wardija. Illum ukoll f'din il-kappella qed tiġi ċċelebrata l-festa fġieħ il-Madonna tal-Abbandonati. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Niċċelebraw bil-ferħ illum mal-Knisja kollha is-solennità ta' Trinità Qaddisa. Qed nagħmlu dan f'din il-qudiesa mill-Knisja sabiħa tal-Wardija fejn qed tiġi ċelebrata l-festa tal-Madonna tal-Abbandonati. U għalhekk flimkien ma' Monsinjur Lino Grek li qaddes hawnhekk regolarment u anki hawn dil-komunità sabiħa illi qegħdin nirringrazzjaw il-Alla, nfaħruh u fl-istess waqt nirringrazzjaw tal-li tagħna dil-lom illi tieħu ħsiebna u li tfakkarna li aħna għax Alla jħobbna qatt m'aħna abbandonati minnu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fi glorja tal-Missier Alla. Amen.
Nitolbu. O Alla missier intibat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-ispiritu tal-dosija. U rritna il-misteru tiegħek tal-aġeb. Għatina nistqarru l-fidi vera billi nemnu fit-Trinità qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla jekk jgħix fis-Saltan flimkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Proverbji. Dan jgħid l-arf ta' Alla. Il-mulej kellu ilili sa mill-bidu ta' għamilu, sa minn qabel il-qedem għamejjel tiegħu, sa minn dejjem twaqqaft mill-bidu qabel ma bdiet id-dinja. Kien għad m'hemmx il-bħar kbar, meta tnissilt jiena. Kien għad ma hemmx għajjun inixxu l-ilma, qabel ma tqedu l-muntanji, qabel l-għoljiet jintwelit. Kien għaddu ma għamilx l-art bir-raba tagħha u lanqas l-ewwel traba tal-art. Meta ħejja smewiet jien kont hemm, meta ħażżeż dawra fuq wiċċ il-baħar kbir, meta saħħaħ is-smewiet fuq hemm fuq u qiegħed fis-sod in-nixxiet ta' il-baħar, meta ħażżeż trufijiet il-baħar biex l-ilmijiet ma jaqbżux trufhom, meta qiegħed issisin l-art. Jien kont ma' ġembu bħala tfajjel, l-għaxqa tiegħu, jum wara l-ieħor, nitlieb il-ħin kollu qudiemu, nitlieb fuq l-art imħejjija l-bniedem, nitaxxaq buliet il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr l-Alla. Mulej, sittana, kemmu kbir li sem fl-art kollha. Mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Inħarsu lejn is-smewiet għamilek sbuħitek, il-qamar u l-kwiekeb li jint qiegħed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih. Ngħidu flimkien. Mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-Alla għamiltu. Bis-sebħ u ġmil żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jedejk, flimkien, mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt rijlejh qetlu, in-naċu l-baqar kollha, sal-bnejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, u dak kollu li terraq fil-baħar, flimkien, mulej sittana kemmu kbir ismek fl-art kollha. Tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti. Issa li aħna ġustifikati bil-fidi, għandna slim ma' Alla, permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fija qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu l-glorja ta' Alla. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenzi, għax nafu li s-sofferenza ġib is-sabar. Is-sabar irawwem il-ħila t-tama. U din it-tama ma tqarraqx bina, għax l-imħabba ta' Alla sawbet fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li kien moti lilna. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, lill-mulej Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Baqali ħafna ħwejjeġ x'ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità, iwassalkom għall-verità kollha, għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi, għalhekk għedt li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. X'inhu il-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih. Hekk għedna lill-mulej fis-salm illum aħna nfaħruh u ngħidulu mulej Sitt tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Dan hu t-tifħir li nagħtu lill-mulej illum fis-solennità tat-Trinità Qaddisa. Aħna nfaħru l-isem ta' Alla kbir fl-art kollha, Alla li hu t-Trinità, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. U dan l-isem ta' Alla li nsejħu kontinwament meta aħna nroddu s-salib u li nsejħu wkoll f'ħafna mit-talb tal-Quddiesa u dan ukoll li nfaħru meta ngħidu glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Xi fisser Alla Trinità? Aħna għandna moħħ ċkejken li ma jista' qatt jifhem bisħieħ il-kobor ta' Alla. Qisu oċean li b'ebda mod ma tista' tqiegħdu f'tazza. Imma dak li jarrafna fl-Evanġelju Ġesu li spiss jitkellem fuq il-Missier u fuq l-Ispirtu Santu bħalma smajnieh fl-Evanġelju tal-lum u biżżejjed biex aħna narfu li Alla hu l-milja tal-imħabba u t-Trinità hija din il-festa sħiħa ta' mħabba. Fit-Trinità hemm il-komunjoni sħiħa u ċelebrazzjoni tal-unità fid-diversità. Imma Trinità hija wkoll il-ħajja ta' Alla għalina għax l-imħabba tiegħu tfur lejna lilna Alla iħobbna u jrid isaħibna miegħu f'din il-ħajja tiegħu. Ħalaqna ġbija tiegħu b'mod li nilqu tassew il-milja f'ħajjitna meta nħobbu u nkunu maħbuba. Hija din l-esperjenza ta' mħabba li tgħinna ngħixu il-ħajja ta' Alla, il-ħajja ta' Alla Trinità ġewwa fina. Hija din is-sejħa li aħna għandna li ngħixu ħajjitna tassew bħala xhieda ta' din l-imħabba kbira ta' Alla fina li aħna naqsmuha mal-oħrajn. Alla jħobbna, iħobb il-kull wieħed u waħda minna. Għalhekk hemm dak l-istaġib fis-salm x'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Fi kliem ieħor, int li int Alla kbir tibqa' tiftakar u tieħu ħsieb il-bniedem ċkejken. Tiftakar u taħseb fih. Din l-imħabba bla tarf li turi ruħha f'esperjenza sabiħa li Alla ma jabbandunanix, ma jitlaqnix waħedna, jiftakar fina, jaħseb fina għax għalih kull wieħed u waħda minna niswew ħafna.
Marija, dik li tnissel fija li bent Alla, kella l-isbaħ esperjenza ta' dil-imħabba, tal-fatt illi Alla qatt ma jabbanduna lil-bniedem. L-innu tagħha hekk magħruf il-Magnificat jixbaħ ħafna l-innu tas-Salm li jedna llum. Marija tgħid ruħi tfaħħar il-kobor tan-mulej l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Marija tgħid lil-mulej xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Araw il-kobor ta' Alla u ċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. U tesklama is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Fi kliem ieħor, kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Hawnhekk fil-wardija Marija hija ċċelebrata bħala il-Madonna tal-abbandonati. Hija sinjal qawwi għal dawk illi għalina l-koll, imma għal dawk speċjalment li huma abbandonati fi żminijietna li Alla qatt ma jabbanduna lil ħadd. Marija hija l-omm illi twassal kontinwament dan il-messaġġ Alla jaħseb fina, Alla jiftakar fina, Alla qatt ma jitlaqna waħedna, qatt ma jabbandunana. Mill-wardija llum trid twassal ukoll dan il-messaġġ sabiħ lilna u lilkom il-koll li qed issegwu din il-quddiesa. Naf illi hemm minkom waħedkom jew ma' oħrajn imma tħossukom waħedkom. Naf li hemm min iħoss li ħadd ma jiftakar fih, ħadd ma jaħseb fih. Imma din l-omm li tuħsibna hija sinjal għal kulħadd u speċjalment għal min għaddej mid-tbatija. M'intix waħdek, m'intix abbandonat. Il-mulej miegħek jiftakar fik, jaħseb fik, iħadnek. Marija twassal ukoll messaġġ ieħor importanti lilna biex bħala aħna nkunu wkoll mal-oħrajn strumenti ta' din l-imħabba ta' Alla u lill-oħrajn inwasslulhom bħajjitna u bi kliemna dal-messaġġ sabiħ. Il-mulej miegħek, il-mulej iħobbok. Il-festa tal-Madonna tal-abbandonati lilna tħeġġiġna biex qatt ma nwarbu lil ħadd, qatt ma nħallu lil ħadd ibati waħdu jew waħedha. Qatt ma nabbandunaw il-ħadd. Għalina kull ħlej umana tibqa' għażiża. Tfakkarna li din l-għoża trid tibda propju mill-bidunet, mhux minn ftit wara. Mill-bidunet tal-ħajja umana. Għalhekk fejn hemm ħajja umana ġdida, anke meta għadha ċkejkna ħafna u ma tidirx, imma ġa hemm ħajja umana hija ħajja li rridu nożżu. Fejn hemm ħajja umana ġdida, qatt m'għandna ngħidu din aċċettawha kollox sew. Imma dille għax għandha xi difett partikolari. Il-din li għandha d-difett ma nistawx inħalluha nitilquha forsi quddiem xi ħadd jaċċetta. Fejn hemm ħajja umana li diġà bdiet, fejn hemm diġà il-bniedem ma nistawx aħna nażlu bejn min jista' jgħix u min joqgħod fil-ġenb jistenna forsi xi ħadd jaċċettah. Qatt ma nistgħu aħna nabbandunaw ħajja umana ġdida. Kif jallimna l-mulej, kull ħajja hija għażiża, kull ħajja ġdida għandha tkun imħarsa b'mod sħiħ. X'inhu l-bniedem biex tifakar fih?
bini l-bniedem biex taħseb fih. Mulej bħalma inti tiftakar fina u taħseb fina u qatt ma tabbandunana, għammel aħna wkoll bħalek dejjem ikonna għoża lejn kull bniedem, mu speċjali lejn iċkejknin u l-vulnerabbli. Aħna niċċelebraw din il-festa ta' Trinità Qaddisa, il-milja tal-imħabba, fakkarna li aħna maħluqin ġbija tiegħek biex inwasslu din l-imħabba lil oħrajn. Għatina l-grazzja li nkunu bħal Marija biex bħala ma nabbandunaw il-ħadd u biex dawk li jħossuhom abbandonati isibu fina sens ġdid ta' mħabba li tħaddanhom. Sa flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla daw minn daw li Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina baqgħet taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wied skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missieru mill-liben li mejjum weġġa flimkien mal-missieru mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika istqarmu mudija waħda l-mafra ta' tnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar il-bxara tajba tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Din il-festa ta' Trinità Qaddisa mel Mulej li aħna dejjem infaħru u nbirku l-isem qaddis tiegħek u nintlew bl-imħabba li tfur lejna minnek nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għallimna bħalek Mulej nozzu il-ħajja ta' dawk li huma iċkejknin vulnerabbli u nwassluhom dejjem l-imħabba dan il-messaġġ li jasal minn din il-Knisja għażiża ta' Marija tal-Abbandonati li Alla qatt ma jabbanduna l-ħadd nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal l-istudenti li bħalissa qegħdin jagħmlu l-eżamijiet ta' tihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll b'ringrazzjament għal dawk kollha li huma donaturi tad-demm, nitolbu speċjalment anke biex aħna lkoll li nkunu nistgħu nagħtu d-demm ikonna dan is-sens ta' solidarjetà biex nagħtu id-demm u ngħinu lil dawk li huma morda fil-fejqan tagħhom permezz ta' dil-lotja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li qed jiċċelebraw l-anniversarju ta' żwieġ tagħhom hawn koppja hawnhekk illum illi dawn il-ġranet qed jiċċelebraw is-60 sena miż-żwieġ tagħhom, nitolbu l-Mulej biex iberikhom, iħarishom u jimlihom bl-imħabba tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta nitolbu speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti Mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u bl-interċessjoni li
aħna inwasslu l-imħabba tiegħek lejn daw kollha li b'xi mod jew ieħor iħossuhom jew li huma abbandonati bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk fis-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek għandhom nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispirtu Santu int Alla wieħed. Int mulej wieħed. Mhux għax waħda l-persuna, imma x'fit tliet persuni in-natura l-istess waħda. Għax dak li inti għarraftna u aħna nemnu dwarek, nemnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fis-qarja tal-fidi fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw tliet persuni f'natura waħda, mażulin minn xulxin u ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru jfaħruk l-anġli u l-arkanġli, kerubini u s-serafini li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għolja tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għolja tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex mir-raj ħebati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għaddilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, trid nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għafrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, isteħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslim u laqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox
u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni f'Alla wieħed minn dejjem ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.
Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-ħadd minn din il-kappella tal-Madonna tal-Abbandonati li tinsab fuq l-olja tal-Wardija. Infakru li min nixtieq jgħid l-Arċidjoċesi ta' Malta huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.